Waqt żjara fil-binja tal-Fondazzjoni Lino Spiteri fl-Imsida, il-Ministri Byron Camilleri u Giulia Farrugia ħabbru kif grazzi għal ħidma sfiqa ta' gvernijiet laburisti fl-aħħar snin hawn l-akbar numru ta' persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol, kemm full-time kif ukoll part-time. Fil-fatt, skont ċifri ta' Jobs Plus bħalissa hawn 5649 persuna b'diżabilità jaħdmu, żieda ta' 3950 fuq l-ammont li kien hemm fl-2012. Minn dawn 4206 huma impjegati full-time. Il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol sostna li dawn il-figuri ma seħħewx b'kombinazzjoni jew millu malada, iżda sforz kemm il-Gvern Laburista jemmen illi x-xogħol u d-dinjità ta' kull bniedem u li l-opportunitajiet iridu jinħolqu għal kulħadd. Tena wkoll li minkejja li liġi li kumpaniji kbar irid ikollhom 2% mill-ħaddiema b'diżabilità ilha fis-seħħ kien biss fl-aħħar snin li sar sforz biex din tassew tiġi infurzata. Il-Gvern Laburista saħħaħ is-suq tax-xogħol, però minnu jeħtieġ is-suq tax-xogħol gawdi kulħadd, inkluż persuni b'diżabilità. U tieħu pjaċir tara li bil-ħidma li għamilna tul dawn is-snin, il-persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol aktar milli triplaw. Fil-verità triplu u terz ta' dak li kellna fl-2012. U dan ma ġrax kombinazzjoni. Ġara għaliex hemm gvern li verament jinteressaħ, verament għandu qalb soċjali li jixtieq li d-dinjità tax-xogħol tasal għand kulħadd, mod speċjali għand persuni b'diżabilità. Giulia Farrugia, li responsabbli mill-inklużjoni u l-volontarjat, qalet li dawn ir-riżultati kienu possibbli għall-ekonomija b'saħħitha u strateġija ċara għal pajjiżna. Lino Spiteri Foundation li qed tagħmel xogħol straordinarju mal-persuni b'diżabilità, imma wkoll aġenziji oħra tal-Gvern fost l-oħrajn l-Aġenzija Support li tipprepara persuni li għandhom sfidi differenti, abiltajiet differenti biex aħna nippreparawhom għad-dinja tax-xogħol u wkoll angolo importanti ħafna is-CRPD li f'dawn l-aħħar 5 snin ħarġet 18,350 ħaddiem li m'għandux diżabilità biex jifhem aħjar diżabilitajiet differenti u kif huma jkunu preparati meta persuna b'diżabilità se tingħaqad magħhom fuq il-lan tax-xogħol. Permezz tal-programm Inc, kofinanzjata mill-Unjoni Ewropea flimkien mal-programm Way to Work tal-Aġenzija Support, mill-2018 tħarġu madwar 300 persuna u issa f'dan ix-xahar ukoll tnieda il-programm Skill Up immirat biex tissaħħaħ il-ħila u l-kompetenza ta' persuni b'diżabilità inkluż dawk li diġà qed jaħdmu.